Malta hija l-ewwel fil-Mediterran li għandha l-faċilità tax-shore to ship fejn il-vapuri wara li jorbtu mal-moll jistgħu jitfgħu il-magni u jieħdu l-enerġija bord minn fuq l-art. Permezz ta' Infrastructure Malta, il-proġett sar bilan li sal-2030 it-tħaħen miċ-xmini tal-vapuri fil-port il-kbir jonqsu b'90% u l-kwalità tal-arja tkun ħafna aħjar. Ma' TVM News, il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port, Stephen Xwiereb, iddeskriva l-faċilità bħala il-bidu ta' era ġdida ta' operat marittimu sostenibbli u qal li s'issa ntużat mill-industrija tal-cruise liners aktar minn mid-darba. Spjega li qabżu 20 il-cruise liners li għamlu t-testijiet u għaddew mill-proċess kollu biex huma ċertifikati li jistgħu jużaw din is-sistema. Il-Valletta Cruise Port qed iħares il qudiem ukoll li aktar tard din is-sena jibda juża l-mollijiet Pinto 4 u 5 li qegħdin jiġu estiżi biex jiffurmaw moll wieħed btul ta' 300 metru. Il-proġett qed isir minn Infrastructure Malta u għandu jirriżulta fermiċċ effiċjenti u sigur għal cruise liners kbar f'din ix-xaqliba tal-port. Is-Sur Xwiereb qal li min-naħa tagħha l-kumpanija qed taħdem fuq żewġ proġetti, deċiżjoni dwar ir-restawr u l-użu ta' binja kbira li serviet bħala l-ewwel power station f'Malta u parkeġġ ġdid għal aktar minn 150 vettura f'nofs l-imħażen ta' Pinto. Aħna min-naħa tagħna ħriżna żewġ tenders, wieħed għall-Atrium Car Park, wasalna fl-aħħar tal-evalwazzjoni tiegħu nisperaw li issa jkunu nistgħu nawardjaw it-tender u jibdew ix-xogħlijiet. U għedin f'diskussjonijiet mal-preferred bidder li kellna fuq il-Powerhouse l-antika, l-ewwel Powerhouse li kien hawn Malta ta' żmien l-Ingliżi. Ovvjament ħajsir żvilupp interessanti li jkompli wkoll ikabbar l-offerta li għandna kemm bħala Valletta Cruise Port kemm bħala Valletta Waterfront. Mistoqsi dwar it-titjiriet diretti bejn Malta u New York mill-linja Delta Airlines skedati li jibdew minn Ġunju, is-Sur Xwiereb qal li dan huwa żvilupp importanti għat-turiżmu, inkluż għall-industrija tal-cruise liners. Fakkar li l-Amerika ta' fuq hija suq dominanti f'din l-industrija tant li għandu f'idejh aktar minn nofs il-passiġġieri kollha u li huma magħrufa li jiftħu idejhom sew fl-infeq.